Il-kap nazzjonalista Alex Borg għal darboħra reġa' ħareġ jattakka lil laqdiet ta' Delizzi hekk kif qal li dawn ġew mixtrija mill-gvern għax ħarġu kontra il-proposti tal-partit tiegħu u qal dan f'intervista fuq il-programm Extra fuq xandir nazzjonali. Borg iddikjara dan hekk kif il-ġurnalist veteran Xavier Balzan innota kif numru imdaqqas ta' qdiet ħarġu kontra dak li riedet timponi l-oppożizzjoni dan dwar proposta li tħalli lok biex individwu imur il-qorti u jitlob għal wafqin ta' Delizzi għax jiddirlu li tiċaħħadlu id-dritt għall-ambjent san. Għana Salf, ġifieri jiena naf biċ-ċerts li kien hemm diversi telefonati anke minn nies għolja fl-OPM illi ċemplu il-diversi għaqdiet biex joħorġu stqarrijiet kontrina. Fl-istess intervista, Borg mill-ġdid reġa' mqabbad ma jafx il-fatti dan hekk kif għal darb'oħra għall żieda fil-pensjoni it-taxxabli avolja fir-realtà dan mhuwiex minnu. Lill-anzjani tagħna mhux billi qal tuhom 10 euro. L-10 euro inkludu wkoll 466, ġifieri madwar 5 euro li huma taxxabbli.